Li nħares lura lejn il-passat huwa aktar faċli milli inħares lejn il-ġejjieni. Il-passat nista' niftakru u bekk nista' nara fejn mort tajjeb jew le. Il-futur inqas faċli għax għalkemm nista' nippjanah, mhux dejjem nista' nwettaq dak li nkun ħsibt li ser nagħmel. Meta inħares lura lejn il-passat, nista' nagħmel dan b'nostalġija għaż-żmien sabiħ li għadda. Forsi anke inxerret xi dema għax naħseb li qatt mhux se jkun hemm aħjar minnu. Meta inħares lura lej dak li għaddejt minnu, bit-tluħ u l-inżul li jġib miegħu, ninduna wkoll kemm tallimt mill-esperjenzi li għaddejt minnhom. U dak li tallimt jiftaħ li għajnejja għal dak li qed ngħix illum. Iżda mhux biss. Dak li għext fil-passat iqawwili qalbi biex naħdem bla qiegħda biex illum u għada ikunu aħjar mill-bieraħ. Ħanejx illum ġurnata b'ġurnata u inħares lejn is-sena l-ġdida b'tama u kuraġġ. Għax naf x'ġab miegħu il-bieraħ u inħobb dak li qed ngħix illum.